L-Akkademja Mediterranja tal-Istudji Diplomatiċi il-Medak fiħdan l-Università ta' Malta u l-Uffiċċju Federali għall-Affarijiet Barranin tal-Ġermanja qablu jġeddu ftehim li ilu żmien twil fis-seħħ għall-appoġġ dwar il-paċi u l-prevenzjoni tal-konflitti. Il-ftehim ġie ffirmat mill-Ambaxxatriċi Ġermaniża l-Malta Tanja Beer u mill-President Emeritu u Chairman tal-Medak George Vella fil-preżenza d-Deputat Prim Ministru Ministru għall-Affarijiet Barranin Ian Burge ġie spjegat li dan l-appoġġ mill-Ġermanja beda fl-2009 b'rikonoxximent tal-importanza s-saħħa l-kooperazzjoni Euro-Mediterranja. Dwar dan spjega aktar iċ-Chairman George Vella. Istituzzjoni bħal Medak hija istituzzjoni li ma tistax tgħix mod iżolat. U mill-bidunet minn dejjem kellha support ta' pajjiżi oħra fil-bidu kien hemm l-Iżvizzera, mal dal-aħħar snin issa hemm dan il-support massiv tal-Ġermanja. Rabtiet bħal dawn huwa importanti ħafna biex iżommuha għaddejja bħal ma għamlet tal-aħħar snin, hopefully għal snin ħafna twal fil-futur. Id-Deputat Prim Ministru Burge għalli fi żminijiet ta' sfidi ġeopolitiċi bla preċedent ir-rwol tad-diplomatiċi mħarġin tajjeb u bi prinċipji sodi importanti biex jixprunaw id-dialogu u l-kooperazzjoni internazzjonali.